Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixxilkom minn qalbi l-għodwa tajba. Illum, it-13 ta' Settembru, il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Ġwan Griżosmu, għaddejs ta' żmien ilu ħafna. Infatti San Ġwan Griżosmu twieled f'Antijokja rib is-sena 350. Wara l-istudji tiegħu għal avukat, beda ħajja xetika, sar raħeb u ġie ordnat saċerdot. Fis-sena 398 sar isqof ta' Kostantinopli u ħadem biex il-kler u l-poplu tiegħu jgħixu ħajja toġob tassew lill-Alla. Il-qorti imperjali u l-edewwa tiegħu ma ħamluhx u ġie eżiljat aktar minn darba. Mifni bl-inkwiet miet fl-eżilju f'Kumana, Pontika, illum fit-Turkija, fl-14 ta' Settembru tas-sena 407. Ippriedka u kiteb ħafna biex ifisser it-Tarim Kattoliku u jagħti formazzjoni tajba lill-insara. Minħabba l-elokwenza tiegħu sejħulu il-Griżosmu, jiġifieri li tfisser fommu tad-deb. Eżis ħut il-kitbiet tal-qaddis kbejr għadhom sal-lum jagħmlu ġid kbejr ta' min ifittixhom u jaqruhom jistgħu jkunu ta' ħafna ġid. Għadek issibhom xi ftit minnhom anke bil-Malti, nitolbu l-mulejjenna u jkompli jagħti l-Knisja tiegħu rajja qaddisejn eżis ħuti. Bħal San Ġwan Griżosmu li l-merħla iħaġġula qalba jimlewha bil-mħabba lejn Ġesu u l-mħabba lejn xulxejn biex hekk infittxu f'kollox li nsiru noġbu lil mulej u nagħmlu r-rida tiegħu kif dejjem xtaq jagħmel dal-qaddis kbejr. Nitħejjew għal din l-Ewkaristija żisħuti billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħniena. Int li wett il-ġenna li l-ħalli l-tajjeb, Kristu ħniena. Inti tidħol għalina mid-imbejn qudiem il-Missier, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erbieħ ta' ħutna Joseph u Salvina Bartolo. Nitolbu. U Alla, qawwa ta' min jittama fik, intritt li l-isqof San Ġwan Griżosmu ikun predikatur ta' fama kbira u f'ħajtu jgħaddi minn bosta tiġrejb. Għamel li nimxu l-qudiem fuq it-tagħlim tiegħu u bħalu nżommu sħiħ sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu l-Korintin. Ħuti, jekk jiena nxandar l-Evanġelju u m'għandix biex niftaħar, jien obbligat nagħmlu dan. Ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. Jekk dan nagħmlu minn rajja, ikolli dritt tal-ħlas. Imma jekk nagħmlu għax obbligat, dan ifisser li qiegħed nagħmel ix-xogħol li Alla fdali f'idejja. X'inhu mela l-ħlas tiegħi? Li meta nxandar l-Evanġelju, nxandru b'xejn, bla ma nfittex id-drittijiet li jagħtini l-Evanġelju stess. Għaxat li ma jiena marbut maħat, jiena għamilt li l-nifsi jil-sir ta' kulħadd biex nirbaħ lil ħafna. Sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. Nagħmel dan kollu minħabba l-Evanġelju biex ikolli sem minnu. Ma tafux li l-ġerrejja fl-istadju kollha jiġru imma l-premju wieħed jirbħu. Iġru mela ħalli tirbħuh.
kull atleta jiċċaħħad minn kollox u dawn biex jirbħu kuruna midbila. Imma aħna waħda li ma tidbilx. Jekk jien issa hekk niġri, mhux qisni bla doċċ, ma nistarax bħalli kieku qiegħed nagħti fil-vojt, iżda nakkes blaħrax il-ġismi u njasru biex ma jiġrilix li wara li nkun ippritkajt lil ħaddieħor jiena stess insib ruħi ikkundannat. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej, nanni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla l-ħaj. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa issib il-bejt taħdem l-altari tiegħek, emmit qiegħed iż-żar tagħha mulej tal-eżerċti, Sultan u Alla tiegħi. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek u ma jfaħruk għal dejjem, ħenjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom li għandhom għal qalbhom il-pellegrinaġġ għat-tempju. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Għax-xemx u tarka il-mulej Alla, ħnina u ġieħ u jagħti lilna. Ebda ġid ma jiġħad il-mulej lil min jimxi bis-sewwa. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Inqumu l-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Il-kelma tiegħek mulej hi l-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabbola lid-dixxipli tiegħu. Jista' għama imexxi għama ieħor, mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Id-dixxieplu mhuwiex aqwa mill-imgħallem tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isejjer bħalli mgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna f'għajnħuk u ma tarax it-travu li għandek f'għajnek int? Kif tista' tgħidlu lil ħowk, ħej, ejja inneħħilek it-tibna li għandek f'għajnek, meta m'intix tara t-travu li għandek f'għajnek int? Jew iġbieħor, neħħi l-ewwel it-travu minn għajnek int, ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajn ħowk. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Kull wieħed u kull waħda minna żisħuti fil-ħajja tagħna u xekk. F'moħħna għandna biex ngħidu hekk setta regoli li lejhom nirriferu biex imexxuna fil-ħajja tagħna u xekk biex nagħmlu l-għażliet tagħna. Però ovvjament iżisħuti aħna bnedmin tad-demm u l-laħam. Nisbaljaw u kemm nagħmlu sewwa li nammettu li nisbaljaw. Għax iżisħuti waħda mill-problemi tad-dinja ta' żmienna hija li ħafna drabi l-bniedem jaf li jiżbalja, imma jrid jippretendi u jgħix bħalli kieku ma jiżbalja qatt, u allura jispiċċa jaffeċ. U eżisħuti m'hemm żball ikbar fil-ħajja mis-supervja, mill-bniedem li jaħseb li hu xi ħaġa, mill-bniedem li jaħseb li hu aħjar minn ħaddieħor, mill-bniedem li jiddomina fuq ħaddieħor eżisħuti. Infatti San Pawl jekk tajtu każ fl-ewwel qari tal-lum ara x'jagħmel biex iżomm ruħu li ara kif jirraġuna. Jekk jiena nxandar l-Evanġelju, m'għandix biex niftaħar, jien obbligat nagħmel dan. Ħażin għalijak ma nxandarx l-Evanġelju, jekk dan nagħmlu minn rajja, ikolli dritt tal-ħlas. Ma jekk nagħmlu għax obbligat,
dan ifisser li qiegħed nagħmel ix-xogħol li Alla fdali f'idejja. Araw kif jirraġuna Pawlu. Xi ħsieb idaħħal f'moħħu. Jekk jien obbligat li nxandar l-Evanġelju ma għandix biex niftaħar. Eżis ħuti. Ħafna drabi aħna l-bnedmin tad-dinja tal-lum sfortunatament it-tentazzjoni li nitkabbru u li niftaħru u li donnu biex nħossuna sew maħniex inkontenti li nkunu wieħed bħal kulħadd jew waħda bħal kulħadd, donnu rridu nitilgħu il fuq, nkun fuq kulħadd biex inħossni sew. Huwa żball kbir, hija nasba kera tal-ispirtu ħażejn eżis ħutej. Għax hemm fuq li tħossuk il fuq minn ħadd ieħor qatt ma tista' tkun kuntent, għax minn hemm fuq ma tistax tħobb. Min irid biex iħossu sew irid ikun il fuq minn ħadd ieħor ma jistax iħobb eżis ħutej. U min ma jħobbx tilef l-iktar ħaġa importanti fil-bniedem. U xek, għax neħħi l-mħabba bil-bniedem x'jibqa'? Jibqa' miżerja mill-iktar kbir eżis ħutej. U Ġesu llum jgħidilna dawn it-tixbiħat li jenuna wkoll jista' għama imexxi għama ieħor. U m'hemmx għama ikbar mis-supervja. Noqogħdu attenti, supervja mhux qed nifhem bija min jitlaqlu, mhux sewwa li nħallu r-rabja tikmandana laqqas, ma supervja qed nifhem bija min jippretendi li huwa aħjar minn ħadd ieħor. Min hu gburi, min biex iħossu sewwa irid ikun il fuq minn ħadd ieħor. Mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra jekk għama jmexxi għama. Imbagħad iktar l-isfel jgħidilna għax tara t-tibna fajn ħuk u ma tarax it-trovu l għandek fajnek int. Kemm għandna bżonn noqogħdu attenti Eżis ħutex kultant naqgħu fit-tentazzjoni li rridu l-ħin kollu nwissu jisaħna perfetti u lil ħadd ieħor rridu ngħidulu x'għandu jagħmel u x'm'għandux jagħmel u kif għandu jagħmel it-tajjeb u kif għandu jevita l-ħażejn. Donnu aħna l-kriterju ta' x'inhu t-tajjeb u l-ħażejn. Però Eżis ħut il-problema tkun li ħafna drabi ma nagħmluhx għax imqanqlin mill-imħabba, imma nagħmluh għax imqanqlin mill-kburija. Waraw x'qed jgħidilna Ġesu. Il-kburija huwa dak it-travu f'għajnejna li għamina u ma jħallinix naraw il-verità. Tifhmunix ħażin, mhux qed ngħid li xi drabi ma jkunx hemm bżonn li wieħed jiftaħ għajnejn xi ħadd ieħor. Però qabel ma tagħmel dan l-ewwel nett tittieqaf u tiskot u titlob għal dik il-persuna. Tittieqaf u tistaqsi lilek innifsek jien dit twissija għalfejn se nagħmilha biex inkun Dum Mikel Attart, saċerdot qaddis kien jgħidilna dugu der biex nidher li jien aħjar minnu, biex inħossni aħjar minnu, jew nagħmilha b'umiltà u b'imħabba konxu li jien stess għandi d-difetti tiegħi, u d-dnubiet tiegħi u l-limiti tiegħi. Kif tista' tgħidu l ħuk ħej, ejja nneħħilek it-tibna li għandek fajnek, meta m'intix tara t-travu li għandek fajnek int, jew iġbieħor. Neħħi l-ewwel it-travu minn għajnek int, ħalli mbagħad tara sewwa kif neħħi t-tibna minn għajn ħuk. U Eżis ħuti dak it-travu mhuwa xejn ħlief is-supervja l-kburija. Illum ngħidu li tkun buli u x'hekk. Hija marda komuni ħafna fiż-żmien Eżis ħuti. Ejjew nitolbuh bil-qalb illum. Anke għat-tal ta' qaddis kbir, San Ġwan Griżosmu, il-qaddis fommu tad-deb li għallimna ħafna. Bniedem intelligenti ħafna, iżda li ħafna u bata immens f'ħajtu ta' ma mhix martri, imma ħaqqu kważi t-titlu ta' martri. Biss eżil jaħ ma nafx kemm il-darba f'ħajtu għaliex għax ippritka l-verità, għax ippritka lil Ġesu Eżis ħuti. Nitolbu bl-interċessjoni tiegħu biex għandna kemm għandna talenti, għandna kemm għandna kwalitajiet. Nifhmu li kulħadd għandu kwalitajiet. Min mod u min ieħor, dak id-dinja ċertu kwalitajiet ittellagħhom sas-sema u oħrajn tarmihom f'għajnejn Alla it-talenti tiegħek huma prezzjużi. F'għajnejn Alla int minn int għandek it-talenti u t-talenti tiegħek huma eżies. Ejjew Eżis ħuti, mhux nitkabbru, imma t-talenti li tagħna Alla nirrikonoxxu li tawhomna Alla għal ġid tagħna u tal-oħrajn u nużawhom għal ġid tagħna u tal-oħrajn b'umiltà. Għax hekk il-ħajja tkun sabiħa. Kemm tkun sabiħa l-ħajja Eżis ħuti kieku ta' bilħaq nemmnu llum issierna li jħobbna l-koll u li rridna nħobbuh u nħobbu lil xulxin bħal aħwa. San George Preka kien jgħid u jekk missier u għom ta' din id-dinja jitgħaxqu
jaraw l-uliedhom madwar il-mejda tagħhom. Kemm iżjed Alla jitaxxaq jara lilna u liedu ninħabbu u nirrispettaw u naħfru lil xulxin. Joġobkom inqumu bil-wieqfa. Aħna rroddu ħaj lil Alla llum għal qawwa tal-kelma li jwoġbu jagħti lil San Ġwan Griżostmu biex iwassal il-bxara tajba tal-Evanġelju l kulħadd iwissi kontra il-ħażen u l-qerq tad-dinja. Nitolbu l-grazzja li nħadnu dejjem bożza kbira il-kelma tiegħu li titħabbrilna waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa biex fina tagħmel kotra ta' frott. Ieqaf mulej mal-Knisja tiegħek wagħtiha qawwa u ħeġġa biex twassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni tiegħek satru fl-art. Nitolbu għal qlub il-bnedmin kollha biex jagħtu widen għall kelma tal-Knisja tiegħek u jibdlu għall-aħjar l-imġiba tagħhom. Nitolbu għati lil dawk kollha li ssejjaħ biex ikunu ministri tiegħek u amministraturi tal-misteri qaddisa dik il-qawwa fit-tiġrejb u dik il-ħeġġa għal qadi tiegħek li kellu San Ġwan Griżostmu. Nitolbu daħħal fis-saltna tiegħek tal-għena d-dawr u s-sliem lill-qaddejja tiegħek li għalihom qed noffru da s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna mejtin kollha mod speċjali dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Nitolbu għamel il-kelma tiegħek li tħabbritilna llum is-sipar tajba f'qalbna biex tagħmel eruq fil-font u tagħti frott bil-kotra. Nitolbu nixtieq inżid xi ftit tat-talb l-ewwel nett nitlob għall-Papa li ser itemm dalwaqt vjaġġ twil nimmaġinaw kemm kien diffiċli għalih fl-età tiegħu bil-kundizzjoni ta' saħħtu. Nitolbu biex dan il-vjaġġ minnu joħroġ ħafna u ħafna ġejt iġib ħafna paċi u mħabba u rispett u saħħaħ fil-fidi Jeżis Ħuti. Nixtieq nitlob ukoll għall-koppja li tinsab hawnhekk magħna li llum għandhom l-anniversarju tat-tieġ għalihom u għall-familja kollha tagħhom u għall-koppji kollha. Jeżis Ħuti nitolbu bħal dejjem għal dawk ħutna li ma jistgħux jieħdu sehem fil-quddiesa minħabba mart jew anzjanità, għalikom eżis anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali li segwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni jew mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Nitlob għalikom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli biex il-murejjejnkom ħataraw il-Ġesu fil-persuni li taqdu. Nitlob għalikom li titolbuna biex nitolbu għalikom u għal dawk kollha Jeżis Ħuti li bħalissa forsi għaddejjin xi mument mudlam tal-ħajja, forsi b'mod speċjali hekk xi mart mentali u x'hekk biex il-mulej jaqaf magħkom, tagħmlu kuraġġ, issibu minn iħobbkom u jgħinkom f'dan il-mument tal-ħajja. Jeżis Ħuti ħanieqfu ftit mumenti fiskiet u nafdaw it-talba tagħna f'idejn Marija l-om tagħna tas-sema ħatressaqej lil Ġesu bina. Mulej Alla li tista' kollox għat-talb ta' San Ġwan Griżostmu, ħarisna minn kull tiġrejb u għenna nirbħu tfixkil kollu li miegħu niltaqgħu biex dejjem nożżu l-kelma tiegħek u nagħmluha dejjem tul ħajjitna kollha bi Kristu Siedna. Imbiera kienet mulej Alla tal-ħolqien kollu għax mitlubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art xogħol il-bniedem u minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' il-mawludin tikollna sehem fil-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbiera kienet mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tlubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qan mulej Alla tagħna
Qumni u niedmu qdiemek u għamil jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni b'dejn miżuriti u dunuk tiegħi. Jitolbu Huti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox. Ikun jogħġbok u Alla s-sagrifiċċju li aħna minn qalbna sejrin noffrulek fit-tifkira ta' San Ġwan Grisostmu biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tiegħek u noffrulek lilna nfusna kollha kemm aħna bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom, narfew qlubna l fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Grisostmu, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għarf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejr u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek Missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-rwieħ ta' ħutna Joseph u Salvina Bartolo. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha, ma' San Ġwan Grisostmu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu
jingħata lilek, Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija stimula li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbu bih għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejjem. Qatt qarbin kif ġobkom ser nibda minn dan il-ġenb, niġi fin-nofs, imbagħad niġi hawnhekk biex tistennewni sakemm niġi li nkun liqreb lejkom. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Ta' Kristu jħarisni. If tu
Nejdulu grazzi bil-qalb eżisħuti l-mulej għal din l-Ewkaristija llum il-ġimgħa. Nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu u nsellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nitolbu, umu bil-bieqfak jaġobkom. Nitolbuku Alla ħanejn biex is-sagrament imqaddes li bih tqarbilna fit-tifkira ta' San Ġwan Griżostmu iwettaqna dejjem iżjed f'imħabbtek u iżommna fidili fl-istqarrija tal-verità tiegħek bi Kristu siedna. Ħanejdu llum 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem li ġisem Tomna Marija dan fil-qabar kif talbit Nomna Marija u nixtieq noffruhom biex Malta tagħna aħna l-Maltin u l-Awċejn nifhmu dejjem aktar is-sbuħija tal-umiltà. L-umiltà li l-bniedem tagħmlu sabiħ, l-umiltà li l-bniedem tagħtih il-possibilità li jħobb u x'hekk. Għax forsi hija l-ikbar tentazzjoni li għandna fi żmien eżisħuti li l-umiltà naħsbuha djufija. Nitolbu għal pajjiżna għalina biex nażlu l-umiltà. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.